Il-funeral ta' Fader Peter Saracino Nglot ser isir nhar il-ġimgħa li ġej fil-Knisja ta' San Pawl il-Belt Valletta fis-satajn u kwart ta' wara nofsinhar. Qabel il-ġimgħa stess fid-disgħa u nofs ser ikun espost għall-qima tal-pubbliku fl-Università ta' Malta u aktar tard fil-Knisja tal-Ġiżwiti fil-Belt. Fis-satajn imbagħad jibda l-korteo funebri li jieħdu lejn il-Knisja ta' San Pawl fejn issir il-quddiesa preżenta katavere. Ir-raġuni għalfejn il-funeral ser idum ftit jum oħra sabiex isir hija li x-iqraba jridu jagħtu ċans li persuni li ġejjin minn barra sabiex huma wkoll ikollhom iċ-ċans li jkunu preżenti għall-aħħar tislima lil Fader Peter. Intant One News tkellem mal-professur Oliver Friġieri li kien ilu jaf lil Fader Peter sa mis-sittinijiet meta Fader Peter kien lecturer tiegħu. Bnin hemm serju assis convint il fuq mill-politika vorja jidher li kien impegnat fil-politika direttament. Essenzjalment assis, jifri kull mamel, anki politikament, anki kulturalment, għamlu pala assis, fil-femati għaj. Bidem profond, li jitkellem ċar, pero fuq kol bidem disponibli, bidem li jistess sibu faċilment, bidem li u għadem Fader Peter, mhux il-professur distakkat mis-soċjetà. Jittama l-eżempju ta' Fader Peter jittieħed minn studenti żgħażagħ. Li jiddakru mill-eżempju tiegħu li l-ħsieb, l-istudju, l-għarfien tal-kelma preċiża, il-fidi falla. Il-fidi fil-pajis, il-fidi anki fil-politika, il-fuq il-partitizmu, sfrenat. Huma valuri supremi. Anki Fader Mark Montebello kien jafu mill-qrib, jiddeskrivih bħala persuna ottimista. Inna rah dejjem dan l-ottimizmu kbir. Fader Peter qatt mara il-problemi u d-difikultajiet kienu x'kienu. Anki fl-istorja reċenti ta' pajjiżna bħala xi ħaġa li twaqqaf li nimxu l quddiem. Imma dejjem rom bħala opportunitajiet biex jaħseb f'toroq ġodda.